jgħidu li f'ġisimna stess għandna armata dejjem lesta biex tiġġieled dak li jiġi għaliha. U din l-armata mhijiex armata kif naraw aħna bis-soldati, però hija armata illi forsi ikollna bżonn xi mikroskopju biex narawha. Għax din l-armata tissejjaħ l-immune system, is-sistema immunitarja tagħna illi l-kol kemm aħna tgħix ġo fina. Issa, din l-armata tista' tkun dgħajfa jew b'saħħitha. U aħna għandna kontroll mhux ħażin fuq kemm tkun dgħajfa jew b'saħħitha din l-immune system tant importanti għalina. U għalfejn qed ngħid hekk. Għax minkejja li iva ikun hemm ċertu kundizzjonijiet illi minħabba fihom ma jkollniex daqshekk kontroll fuq kemm tkun b'saħħitha l-immune system, għandna wkoll ħafna għażliet illi nistgħu nagħmlu ta' kuljum, jew ta' kull ġimgħa, jew ta' kull xahar biex aħna niddeċiedu kemm tkun b'saħħitha jew le din is-sistema. Qabel xejn dis-sistema x'tagħmel? Dis-sistema tgħinna biex nipproteġu ruħna mill-mart, tgħinna biex niġġieldu lil mart illi forsi jkun laħaq ħakimna, etc. Issa, din is-sistema jekk aħna ħanitmawha u ħantuha petrol, ejja nsejħulu fuel illi mhux ħajjejna biex tkun b'saħħitha bħal ngħidu aħna ikel illi huwa pproċessat, ikel illi mhuwa xejn qrib in-natural li ma nistgħux nippretendu li taħdem b'mod effettiv. Jekk aħna inqattaw kważi l-ħin kollu bil-qiegħda ma niċċaqalqux, laqqas ma nistgħu nippretendu li din l-immune system ħa taħdem b'mod effettiv. Jekk aħna bil-kemm naraw xemx, ukoll ma nistgħux nippretendu li din l-immune system ħa taħdem b'mod effettiv. Għalfejn qed ngħidlek. Għax anke fejn tidħol ix-xemx huwa provat li ftit minuti ta' vitamina D illi tagħtina x-xemx ħajjin ħafna lil din l-immune system ukoll. Smajna matul iż-żmien fuq il-famuż virus, smajna fuq diversi viruses oħrajn, u fil-fatt huwa approvat illi waħda mill-aqwa affarijiet li tista' tagħmel huwa illi apparti li toqgħod ftit ħin għax-xemx li inti tagħmel eżerċizzju regolari, illi inti anke tkun daqsxejn għall-arja naturali, pereżempju ngħidu aħna jien naf wara l-eżerċizzju mur tagħmel xi mixja ħafifa. Għax-xemx u għall-arja ngħidu aħna mitkwarta kollox minħabba anke l-famuż UV index illi importanti ma noqogħdux imbagħad ħafna fix-xemx min-naħa l-oħra. Imbagħad wara l-eżerċizzju u anke qabel l-eżerċizzju, idealment li nagħżlu ikel naturali, ikel li jiġifieri qed jagħtina l-ħajja. Bħal pereżempju ngħidu aħna biex inġib eżempji verament bażiċi, frott, ħaxix, forsi laħam abjad, forsi xi ħut, xi ammont ta' laħam aħmar ikkontrollat. Naturalment, jekk speċjalment għandek xi kundizzjonijiet mediċi, tkellem ftit mat-tabib tiegħek qabel ma taqbad u tagħżel l-ikel kwalunkwe. Għaliex għax ċertu ikel jista' jgħinek aktar minn oħrajn anke l-kundizzjonijiet mediċi speċifiċi tiegħek. U allura ma nafx taqbilx miegħi, huwa tajjeb illi naturalment naħsbu fuq x'nistgħu nagħmlu biex ċertu viruses ma jaqblux lilna u ta' madwarna, però onestament x'aħna nagħmlu bl-azzjoni bil-fatti biex dawn il-viruses inbedhom il-bot minna, għax altru ninkwieta u altru nieħu azzjoni. Jekk ninkwieta u mbagħad nieħu l-azzjoni isu qastant jimporta, però jekk noqgħod nieqaf ma linkwiet biss. U mbagħad meta niġi biex nagħmel il-passi l qudiem il-passi pożittivi ma nagħmilhomx, għal daqstant inkun qiegħda ninkwieta litteralment għal xejn, għax laqqas biss ikun ħadd azzjoni fuq dak illi nixtieq jew naħseb jew hemm bżonn illi jsir. Mela l-appell tiegħi għalik illum ħajkun dan. Fuq l-azzjoni ħalli illi l-biża' jew il-ħsibijiet tiegħek ikunu sinjal illi hemm bżonn illi tieħu xi tip ta' azzjoni, għax jekk ma nieħdux azzjoni, naturalment ma nistgħu nipprevjenu jew ma nistgħu insolvu xejn. Jiena Mattejus Grasso għalissa nsellimlek